il-Ministru Michael Farrugia. Bonġu, naħseb illi meta wieħed jisma' lil Lidja waħda mill-affarijiet illi tiġi f'moħħu hija kemm għad baqa' ħafna xogħol xi jsir. Iva, għamilna ħafna passi kbar, baqa' ħafna xogħol xi jsir u meta nlestu u nilħu l-aspettattiva li għadna kif smajna lil Lidja titkellem fuqha, ħanerġgħu niġu l qudiem biex dal-pajjiż inkomplu nimbuttawh u jimxi l qudiem. Imma min-naħa l-oħra huwa tajjeb ukoll illi nieħdu assessment ta' pajjiżna illum 5 snin wara illi ressaqna qudiem il-poplu Malti roadmap, tlaqna lejn sitwazzjoni fejn qalulna li mhux possibbli li qed noħolmu u l-ħolma minnija realtà. Tant kemm minnija realtà li ġiet elezzjoni f'Ġunju li għadda u ġibna maġġoranza iktar mill-aħħar elezzjoni fl-2013. Jina llum sa nsemmi biss ċertu punti li semmew mir-rapport li ħarġet il-Kummissjoni Ewropea li bażikament tfaħħar l-iżvilupp ekonomiku u soċjali ta' pajjiżna. U bażikament bl-Ingliż qalu economic performance has been outstanding. L-iżvilupp ekonomiku kien ta' barra minn hawn. Illi l-employment growth highest among the EU states. Illi ir-rata ta' impjiegi u żieda fl-impjiegi hija waħda fenomenali. Fil-fatt, jekk naraw ir-rata ta' qatt ikkomparat mal-pajjiżi l-oħrajn tal-Unjoni Ewropea, Malta hija bit-tieni l-inqas rata ta' qatt fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Naraw x'jgħidu il-Partit Nazzjonalista. Partit Nazzjonalista qed jgħidu li l-ġid mhux qed jasal għand in-nies. Bażikament, ridna ix-xogħol prekarju ta' dawk il-kumpaniji, ta' dawk il-ħaddiema illi jaħdmu mal-gvern illi rranġajna li jingħataw l-istess paga bħal ħaddiema tal-gvern li jaħdmu ħdejhom. Zidna il-minimum wage. Rajna illi ikun hemm l-in-work benefit. Rajna li jkun hemm it-tapering of benefits ta' dawk il-persuni li jkunu qegħdin fuq benefiċċji soċjali u mbagħad jitlu fid-dinja tax-xogħol u ma jitilfux il-benefiċċji soċjali mill-ewwel kif kien jiġrilhom. Żidna l-pensjonijiet wara 25 sena. U jekk nibqa' dej bil-lenku sħiħ altru milli ma waslux il-flus u li ġew mill-ekonomija, tkabbir tal-ekonomija li kellna għand in-nies. Tant il-nazzjonalisti wkoll waslu biex jgħidu il-faqar qed jiżdied. L-istess statistika tal-Kummissjoni Ewropea u l-mod kif titkellem il-Kummissjoni Ewropea jitkellmu fuq faqar u esklużjoni soċjali illi mill-2013 law reġa' lura għal dak li kien fl-2008. Kif kien fl-2008? Bejn l-2008 u l-2013 ir-rata ta' faqar u esklużjoni soċjali żdiedet b'25%, żieda ta' 20,000 persuna. F'temp ta' 5 snin u inqas dawn irnexxielna nerġgħu indawru ir-rota lura biex kunaw inqas faqar ġewwa pajjiżna. Tant illi l-faqar materjali fl-ewwel 3 snin ta' dan il-gvern naqsu b'55%. U hawnhekk bħalma għamlet il-ħabiba tiegħi Lidja insellem il-Charles Micheli, persuna li ħadem kontra il-faqar, ħadem favur il-persuni vulnerabli, ħadem ġewwa l-Caritas, ħadem f'diversi NGOs biex isemma leħnu dak li jemmen fih u jagħmel pressjoni ħalli jara illi l-bidliet isiru fl-iqsar żmien possibbli. Fil-rapport isemmi wkoll li kellna inflazzjoni stabbli. U taf x'kienet ir-raġuni li qalu li għandna inflazzjoni stabbli? Għallu għax il-prezz tal-fuel f'Malta huwa wieħed stabbli li wieħed ikun jista' jippjana minn qabel l-affarijiet li hemm bżonn illi jagħmlu u allura kontrarju għal pajjiżi oħrajn fejn il-fuel ikun sploda dan mhux qiegħed jiġri ġewwa pajjiżna. Qalu il-Partit Nazzjonalista s-surplus mhuwiex realtà. Naraw ir-rapporti li joħorġu mill-Kummissjoni Ewropea li juru illi mhux talli s-surplus huwa realtà,
tal-li minn deficit ta' aktar minn 3% tal-prodott gross domestiku, illum għal sentej konsekuttivi kellna surplus minn dan il-gvern, gvern illi kontrarju għal gvernijiet ta' qabel, li kienu jamministraw u jħallu l-affarijiet jinbidlu skont iċ-ċirkostanzi u skont ir-riħ. Għall-ewwel darba kellna gvern li tul dal-aħħar 5 snin iggverna u mexxa u ta' direzzjoni u dik id-direzzjoni illi ta' illum qegħdin ingawdu ir-riżultat tagħha. U hekk se nkomplu qegħdin nagħmlu bħalma anke qabel kelmet Lidja illi fil-futur ħankomplu niggvernaw ħankomplu niggvernaw għal ġid tal-poplu Malti u Awċi. Għad baqa' ħafna xi jsir. U fost l-affarijiet li hemm bżonn isiru wara issa saħħaħna l-ekonomija, ħdimna fuq is-soċjal, ollejna l-livell tan-nies, hemm ċertu istituzzjonijiet illi hemm bżonn inkomplu insaħħuhom. U għal din ir-raġuni qegħdin fi stadju aħħari tar-riforma illi hemm bżonn fejn għandu x'jaqsam il-law and order ġewwa pajjiżna fis-settur tal-korp tal-pulizija illi ħankomplu inbidlu, ħankomplu namlu il-bidliet kollha neċessarji għax għal snin sħaħ il-korp tal-pulizija kien ikun amministrat. Aħna sa nkunu qegħdin immexxuh u t-tmexxija tal-bidla li hemm bżonn fil-korp tal-pulizija ħatkun qed issir. U tibda ssir mix-xhur li ġejjin, ħajkonna pjan strateġiku tal-bidliet kollha illi fuq perjodu ta' ftit snin imbidlu anka il-mod kif jiffunzjonaw il-korp tal-pulizija. Imma rrid nieħu hawnhekk spunt biex nirringrazzja lill-pulizija kollha u lill-korp tal-pulizija li minkejja diversi attakki kontinwi illi jsiru fuqhom mill-oppożizzjoni kellna suċċessi kbar. Kellna suċċessi kbar, waħda minnhom. Il-fatt li l-kriminalità naqset. U fil-Parlament ftit tal-jemilu spjegajt kif il-kriminalità naqset minkejja li żdiedu t-turisti li kellna rekord fuq rekord tat-turiżmu ġewwa pajjiżna, minkejja li żdied il-popolazzjoni ġewwa pajjiżna u minkejja il-bidliet kollha tad demografija ta' pajjiżna xorta waħda il-kriminalità qed tonqos u dak huwa riżultat pożittiv. Kenna riżultati pożittivi fejn gruppi ta' kriminalità irnexxielna illi insibuhom, narrestawhom, intellawhom u anka jingħataw il-penali tagħhom fejn jidħlu. Kenna settur kien hemm żmien ġewwa Taslima ma konx tmur u postijiet turistiċi ma konx tmur bir-rata kbira ta' pickpocketing illi hemm. U dan fil-fatt tnaqas u gruppi kriminali barranin illi kienu qegħdin imexxu dit tip ta' kriminalità naqset. Kenna wkoll il-diversi każi oħrajn ta' kriminalità li qegħdin naħdmu fuqhom, kenna suċċessi u nista' ngħidilkom ukoll li fil-jiem li ġejjin se jkollna suċċessi oħra kbar min-naħa tal-korp tal-pulizija u tas-sigurtà, servizzi tas-sigurtà ġewwa pajjiżna illi ħidma flimkien se jkomplu jagħtu riżultati konkreti bħalma taw is-sena li għaddiet fejn kellna l-akbar qabdiet ġewwa pajjiżna, rekord ta' qabdiet ta' droga u sa nkomplu nkunu impenjati biex naraw illi il-kriminalità fis-settur tat traffikar u importazzjoni ta' droga ġewwa pajjiżna nkunu qed intuha il-priorità kollha neċessarja. Apparti minn hekk, wasanna biex fil-ġimgħat li ġejjin ħankunu qed nagħmlu l-ewwel pass ta' riforma ġewwa l-ħabsijiet tagħna biex imbagħad lejn is-sajf inkunu tlaqna impenjati biex nagħmlu l-bidla holistika illi hemm bżonn illi ssir ġewwa il-ħabsijiet għax għal 20 ta' snin il-ħabs kellu l-istess mod kif kienu jimxu l-gvernijiet. Kien jiġi amministrat. Kien jiġi amministrat meta laqqas kellek struttura propja ta' kif jitmexxa management ta' post daqshekk sensittiv, ta' post daqshekk delikat. U allura sa nkunu qed nagħmlu il-bidliet ta' tmexxija u l-mod kif jitmexxa il-ħabs ġewwa pajjiżna fl-istess ħin illi nagħtu l-inċentivi wkoll lill-inmates illi jingħataw opportunitajiet ta' aktar edukazzjoni, ta' aktar xogħol, ħlas iktar ġust għax-xogħol illi jagħmlu u anka illi nagħtu opportunità ta' riforma iktar serja.
Naħseb tajjeb ukoll illi nsemmu anka min-naħa tal-korpi disciplinati. Il-korpi disciplinati li saru bidliet kbar fihom tul dal-aħħar 5 snin, issaħħet l-armata, kien hemm il-protezzjoni ċivili li qegħdin inbidlu l-vetturi kollha tal-protezzjoni ċivili u nibdew naħsbu għall-futur anka għall-iżviluppi infrastrutturali ħalli jkollhom il-mezzi kollha neċessarji għal kull inċident illi ikun jista' għall-ħares qatt jinqala f'dak is-settur, imma naħseb tajjeb ukoll illi ngħidu tal-aħħar 5 snin illi kien hemm għal żmien twil il-korp tal-pulizija kienu jgħidulhom overtime li tħallas fil-passat m'għandkomx ċans għalih. Il-korp tal-pulizija bdejna biskema fuq perjodu ta' ftit snin illi naraw illi jingħataw dak illi kien ħaqhom u qatt ma jingħatalhom. Il-korpi dixxiplinati għall-ewwel darba tajnihom id-dritt li jitlu funjen. Jekk naraw il-rata ta' extra duty, niżilniha għal 15% illi kien hemm fejn jidħlu il-pulizija illi jibdew jitħallsu tal-overtime u jitħallsu tal-overtime fl-iqsar ħin possibbli. Dawn huma ftit mill-qabżiet kbar li ħaddieħor kien qal li ma jistax isir, imma dal-gvern għax ma jamministrax imma jmexxi għamel il-bidliet kollha neċessarji. U allura jiena nħeġġiġkom ħbieb illi tkomplu tkunu iffokati u tifmu eżattament il-bidliet illi għaddejjin ġewwa pajjiżna, bidliet illi jbidlu għal ġenerazzjoni aħjar, ġenerazzjoni ta' futur għal dawk iż-żgħażagħ illi tajnihom l-opportunità illi jistgħu jivvutaw ta' 16-il sena. U anka illi l-ekonomija ta' pajjiżna irridu nkomplu insaħħuha, insostnuha, ħalli iż-żgħażagħ tagħna inħallulhom ġenerazzjoni ħafna aqwa minn dak illi aħna sibniha. Nirringrazzjakom.